Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xuereb innutat li l-Gvern irnexxielu jsib bilanċ bejn id-diversi oqsma li jaffettwaw lil Maltin u l-Għawdxin, b'eżempju jkun il-mekkaniżmu proposta għall-kumpens tal-għoli tal-ħajja li ma jitabbix fuq min iħaddem. Qed naraw ukoll inċentivi għall-investiment, partikolarment investiment li huwa sostenibbli, li hija xi ħaġa pożittiva ħafna u ħafna mill-proposti li għamilna aħna bħala Kamra tal-Kummerċ li huma inklużi. U ninnutaw ukoll li l-Gvern qed jirrikonoxxi li verament hemm ċertu żidiet fl-ispejjeż li n-negozji jridu jġorru u mhux qed ikompli jżid pisijiet oħra. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra għan-Negozji żaru medji Abigail Mamo sejħet lil dan il-budget bħala spalla għan-negozji. Il-budget li ġie mħabbar illum qed jindirizza ammont ta' sfidi li n-negozji qegħdin jaffaċċjaw. Fosthom pereżempju iż-żidiet tal-prezzijiet internazzjonali qegħdin nieħdu gost li l-Gvern ħa miżura li proponejna aħna bħala Chamber of SMEs li jagħti sussidju fuq storage facilities biex meta wieħed ikun qed jimporta jista' jimporta imbalk allura iraħħas il-prezzijiet. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Debora Xkembri sqarret li l-inċentivi għal xiri ta' proprjetà f'żona ta' konverzazzjoni urbana se tgħin lil koppji żgħażagħ. Hemm ukoll inċentivi li ser jingħataw biex anki forsi koppji żgħażagħ jagħmlu użu minn din l-inċentiva iktar għax ikollhom grants, jiġifieri dawn huma affarijiet pożittivi ħafna. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union ħaddiema Maqudin stqar li l-fatt li persuna li taħdem aktar minn part-time wieħed ħallas il-bolla biex fil-futur ikollha pensjoni huwa pass tajjeb ħafna. Din ovvjament satejl, għaliex aħna nafu u għalhekk għamilniha bħala proposta u qiegħna nimbuttaw fuqha li għada bidada il-pensjoni biex tkun adekwata rrid li llum in-nies ikomplu iżjed iħallsu il-bolol biex ikollhom pensjoni aħjar. Min-naħa tiegħu is-Segretarju tal-Assoċjazzjoni tas-Sidien tal-Istabbillimenti tal-Catering qal li l-baġit huwa mmirat biex ikompli jistimula l-ekonomija biex terġa' titla' l-livell li kienet qabel il-pandemija. Bħala assoċjazzjoni rajna li l-budget huwa budget ħaj li huwa l-aġenda tiegħu hija li jħalli l-flus fil-bwiet tan-nies, nominalment biżieda fil-pensjonijiet u fl-istipendji, bħalma semmejt int it-tnaqqis ta' taxxa fuq l-overtime u l-part-time nisperaw li jkun jista' jistimula aktar lil min jaħdem sigħat itwal biex forsi s-settur tagħna jkun inqas mill-qut milli qiegħda s-sitwazzjoni bħalissa. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Għawdxija Turiżmu ġew Muscat sqar li l-budget ħaseb ukoll f'Għawdex permezz ta' diversi miżuri marbuta mat-turiżmu fil-Gżira ta' Tletolijiet. Fejn jidħol it-titjib tal-prodott turistiku innutajna ser jiġi restawrat l-akwadott li hija biex ngħidu hekk touristic site il-barra mill-Belt Vittoria, it-komplija tal-pixxina kif ukoll investiment qawwi f'fondi Ewropej fil-bini tal-ħitan tas-sejjeħ diversi inħawi rurali li għandna fil-Gżira Għawdxija.